L-Europarlamentari Laburisti kienu vuċi waħda favur pajjiżna f'dibattitu dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li sar fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Id-dibattitu b'kombinazzjoni sar 8 ijiem wara li l-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea ddeċidiet li l-programm Malti ta' ċittadinanza b'investiment jikser il-liġi Ewropea. Kienu l-Europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista li mbuttaw biex isir dan id-dibattitu li dam għaddej madwar 40 minuta bis-sem ta' madwar 20 deputat biss fosthom il-5 Maltin. Matul id-dibattitu l-Europarlamentari Nazzjonalisti ħarġu tabla ħabel f'attakk sfrenat kontra pajjiżna. David Casa kien l-ewwel wieħed li tkellem u b'ton euforiku faħar id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea. Iva, id-deċiżjoni tal-Qorti hija rebħa għal Maltin u Lawċin li xebgħu jaraw isem pajjiżhom ikkalpestat biex jissodisfa ir-reba tal-ftit. Peter Aġus min-naħa l-oħra ikkritika lill-Unjoni Ewropea li kaxkret saqajja biex taġixxi kontra Malta. Id-diskussjoni hija fuq il-frustrazzjoni kbira tan-nies li jaraw Ewropa bla snien li tieħu 11-il sena biex tgħid issewwa. Dawn id-dikjarazzjonijiet ta' Casa u Aġus ifissru li l-Partit Nazzjonalista kompla bil-gwerra qaddisa id-dikjarata tiegħu kontra Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej. Il-programm ta' ċittadinanza Malti u l-uniku li ġie diskuss fil-Parlament Ewropew kif qal fl-intervent tiegħu il-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi u deputat mexxej tal-Partit Laburista Elix Aġus Saliba. Malta ser tirrispetta s-sentenza tal-Qorti Ewropea. Niskanta kif Ċipru, il-Greċja, l-Italja, il-Latvja, il-Lussemburgu, il-Portugal u Spanja li l-koll għandhom skemi ta' residenza b'investiment jistgħu jmexxu skemi simili iżda fil-konfront ta' Malta x'hemm min irewwaħ jinqalgħu l-irwiefen kollha. Se nimxu mad-deċiżjoni tal-Qorti sabiex ikollna skema li tkompli tħalli l-ġid għaliex Malta m'għandha xejn inqas minn stati membri oħra. Fl-intervent tiegħu Daniel Attard qal li l-Qorti Ewropea fid-deċiżjoni tagħha l-ġimgħa l-oħra għadhom kien ma qalet li l-programm Malti hu illegali. Kien kbur ukoll li Malta kisbet u eżerċitat id-dritt sovran tagħha li tiddeċidi hi min hu ċ-ċittadin tagħha, dritt li ma kisbitux sekli ilu imma reċentament, dritt li l-Qorti Ewropea la ċaħdet u lanqas illimitat, anzi qalet bl-iktar mod ċar illi l-istati membri jibqgħu fil-prinċipju kompetenti biex jiddeterminaw huma l-kundizzjonijiet għaċ-ċittadinanza tagħhom. L-Europarlamentari Laburista Thomas Bajjada fakkar kif dan il-programm ta' ċittadinanza ta' pajjiżna kien oriġinarjament approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Jien fiduċjuż il-Gvern Malti se jtejjeb dan il-programm b'rispett lejn id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea, ma sejħat li dan il-Parlament hija biex qatt ma jonqos milli jirrispetta s-sovranità u r-realtajiet ta' wieħed mill-iżgħar membri tiegħu. Mill-2015 mindu daħal fis-seħħ dan il-programm ġew ġenerati aktar minn 1.4 biljun euro. Il-maġġoranza assoluta minn dawn il-flus intużaw fuq numru ta' proġetti soċjali, kulturali u sportivi. Fosthom il-binja ta' Puttinukers f'Londra, iċ-ċentru ta' Caritas f'San Blas ma' 600 appartament ta' housing soċjali, tammir mediku, investiment fl-atleti li ħadu sehem fil-lob tal-pajjiżi żgħar tal-2023 waqt li wkoll ġew salvati qatt ta' każini tal-banet. Minn barra hekk kienet għajnuna lill-eluf ta' ħaddiema u negozji li kellhom jinżammu magħluqin fi żmien il-pandemija. Fi stqarrija b'reazzjoni il-Partit Laburista esprima d-diżappunt tiegħu li l-Partit Nazzjonalista qed joħodha kontra l-poplu b'dan il-mod. Qal li flok jitbiet mill-partiġjaniżmu dan qed ikanta vitorja u jiftaħar li qed itellef l-opportunità li jinħoloq ġid favur il-poplu Malti u Awċi. Fl-istqarrija jingħad li l-poplu jaf minn verament jaħdem għalih biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tiegħu bil-Partit Laburista fil-Gvern li se jibqa' jistinka biex jinstabu soluzzjonijiet ta' benefiċċju għall-familji, il-ħaddiema u n-negozji Maltin u Awċin.